Kien mument storiku għal komunità LGBT fil-Gżira Awċija meta s-Sibt saret l-ewwel Pride March f'Għawdex. It-toroq tar-Rabat kienu mimlija n-nies bil-bnadar u b'diversi posters sabiex iwasslu l-messaġġ dwar l-importanza ta' din il-ġurnata. Preżenti kien hemm bosta persuni li esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal dan il-mument storiku li seħħ f'Għawdex u Manet News stqarrew xi jfisser għalihom dan il-pass. Din esperjenza sabiħa ħafna u quite healing għal nistajtajiet differenti għax Għawdex ma tantx kienu kunaw organizations, I mean LGBTI Plus Go to hija l-unika organization f'Għawdex fuq dawn l-affarijiet. Għalina tfisser ħafna li sa fl-aħħar ħloqna din il-ġurnata daqshekk importanti għall-komunità tagħna fejn niġu flimkien biex niċċelebraw and carry ourselves with pride, because that's what pride is all about. Din hija a step in the right direction żgur il-fatt li hawn aktar pajjiżi wkoll mhux ġast Għawdex li qed jagħmlu hekk huwa pass fid-direzzjoni tajba u nispera li ma tkunx l-ewwel u l-aħħar marġ li jkun hawnhekk. Huwa ġurnata storika u tajjeb li anke ninkludu l-Gżira l-oħra għal Għawdex. Everywhere needs to have their first prides because it's a historical moment for yourselves and it brings a lot of community together. Hija ħaġa vera importanti għax Għawdex qatt ma kien hawn ħaġa bħal din. Ovvjament nibdew nagħtu rappreżentazzjoni għall komunità Awċija u li anke n-nies queer din Għawdex ukoll mhux Malta biss, naqdu l-komunitajiet flimkien. Il-fatt li issa dawn l-events ġejjin f'Għawdex ukoll hemm sinjal li hawn organizzazzjoni li hawn safety li qabel ma kienx ikun hawn daqshekk. Bosta qalu wkoll li dan l-avveniment għandu jibqa' jikber kull sena għaliex b'dan il-pass dawk l-individwi li jagħmlu parti minn din il-komunità qed iħossuhom aktar siguri u aċċettati. L-organizzazzjonijiet li ħadu ħsieb dan l-avveniment kienu kuntenta ħafna bir-rispons e kif it-tħejjiet għal dan il-Pride March kienu ilhom għaddejjin xhur sħaħ. Intant il-Pride Week se tkompli matul il-ġimgħa li ġejja u tilħaq l-qofol tagħha nhar is-Sibt li ġej bil-Pride March fil-Belt segwit minn kunċert fi Pjazza Tritoni.